Iktar investiment fis-settur tas-saħħa din id-darba tkun installata CT scan ġdida f'sala ta' radjoloġija fl-Isptar Mater Dei li se tibda taħdem sal-aħħar ta' Ġunju. Din il-magna li tiswa 2 miljun euro se tkun qed tagħti imbuttatur oħra fid-Dipartiment tar-Radjoloġija. Is-CT scan tintuża biex teżamina korrimenti interni fl-organi tal-pazjenti u radjologu Adrian Mizzi tkellem aktar dwar kemm id-dipartiment u kburi b'dan l-akwist il-ġdid. Dan l-scanner se jtina ħafna opportunitajiet ġodda. Huwa scanner ferm avvanzat, fost l-iktar avvanzati li jinsabu fuq is-suq bħalissa li setgħu jiġu mixtrija. Fost l-applikazzjonijiet tiegħu insibu applikazzjonijiet fil-qasam tal-onkoloġija, mhux biss illi jagħmel scans preċiżi biex jinġibu d-dijanjosi, imma wkoll jista' jsiru ċertu tip ta' biopsies u anke trattamenti fuqu bħal ngħidu aħna microwave ablation għal tumuri fil-fwied. Fost applikazzjoni oħrajn insibu l-imaging tal-qalb, mo speċjali tal-arterji tal-qalb, il-koronari, illi dan fil-passat kien isir biss permezz ta' imaging invażiv, dak ngħidu coronary angiogram, dana għadu jiġi użat, però is-CT scanner se jikkomplementaħ b'mod mhux daqshekk invażiv. Dan l-apparat huwa l-iktar modern fis-suq u sejn biex ikompli jiżdied is-servizz wara l-ammont ta' scans telgħu għal 31,000 minn 14,000. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern fisser kif dan xorta waħda ma jfissirx li l-listi ta' stennija spiċċaw għal kollox. Fil-fatt ta' tfadal mal-1000 persuna jistennew, iżda żmien ta' stennija qed ikun inqas. Segretarju parlamentari Ian Borch għalli dan juri li l-fondi Ewropej qed jintużaw bl-aħjar mod bl-investiment fil-qasam tas-saħħa ikun wieħed mill-iktar għaqli.